Għal-kollex, din hija okkażjoni importanti ħafna. Għal hija żgur hija importanti ħafna għaliex il-kollex jagħtem għall-istudenti, imma jekk m'hawnx intom u jekk ma tkunux intom, m'għandna xejn. Nħossu nuqqas ta' dawk li ma jibqgħux magħna, imma napprezzaw ukoll li kulħadd għandu linja tiegħu u nawguraw il kulħadd kemm jekk ikun il-tira jew inkella sab għatiju karriera ġdida.